It-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża ta' tilqima f'pajjiżna issa qabżu il-100,000 dan kif sal-jum tal-ħadd kienu 100,686 il-persuni li f'pajjiżna ġew imlaqma bisħieħ. Fil-waqt li kienu 15 it-total ta' każi ġodda ta' COVID-19 li kienu reġistrati fl-aħħar 24 siegħa. Dan ifisser illi it-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna issa qed jammontaw għal 30,189. Fortunatament bejn il-ħadd u tnejn ma ġiet irreġistrata ebda fatalità. Il-persuni reġistrati bħala mfejqa fl-ħar 24 siegħa kienu jammontaw għal 58 biex bekk il-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna jammontaw għal 422. Intant, bħalissa huma bosta dawk illi qed jistaqsu dwar l-użu tal-maskri. Bis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci tispjega illi l-ilbies tal-maskri protettivi f'pajjiżna se jkun qed jiġi rilaxxat skont x'jiġri f'pajjiżi oħra. Sakemm se nibqgħu bjeni. Issa rridu naraw il-herd immunity xi tkun qiegħda toffrilna. Però għandna ix-xjenza qiegħda tallimna għaliex għandna pajjiżi li diġà bdew jirrilaxxaw mill-maskri għandna l-Iżrael. Allura aħna ħanitalmu minn dak. Fil-waqt li ħabret illi il-każi tal-varjanti tal-Afrika t'isfel u tal-Brażil komplew jiżdiedu fl-aħħar 3 ijiem. L-analiżi li aħna għamilna sibna li wkoll għandna 5 każijiet li huma tas-South African variant u 4 każijiet li huma tal-Brazilian variant. Fil-waqt li spjegat il fil-Gżejjer Maltin sissa ma ġewx irreġistrati każi tal-varjant Indjan, il-Professur Gauci saħqet illi t-tilqim illi għandna bħalissa jaħdem fuq il-varjanti minkejja illi jaf ikun inqas effettiv meta komparat mal-effett fuq il-COVID oriġinali. Fuq kif taħdem it-tilqim tal-varjant li nafu huwa li l-effettività tal-vaccine fuq dawn il-varjanti probabbli tkun naqra inqas milli tkun fuq dak li nafu tal-COVID tas-soltu. Intant tul il-jum tal-ħadd id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar illi 30% tal-persuni illi vjaġġaw lejn Malta mhux qed iġibu magħhom test negattiv u qed jagħmlu testijiet tagħhom hawn Malta, għad-detriment tal-passiġġieri li jkunu magħhom. Ta' meta persuna suppost hija obbligata li tagħmel swab test sa massimu ta' 72 siegħa qabel ma ssiefer lejn pajjiżna.